Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien iqum Mikiel, il-prinċep il-kbir, dak li qiegħed fuq iliet il-poplu tiegħek. Imbagħad jiġi żmien ta' għawġ li qatt ma jkun der ieħor bħalu minn mindu ġens kien ġens sa dak iż-żmien, imma jkun żmien li fih il-poplu tiegħek jinħeles. Dawk kollha li jkunu nstabu miktuba fil-ktieb, u ħafna minn dawk li huma rieqda fit-trab tal-art jistembħu minn għall-ħajta dejjem u minn għall-lajb u l-istmerrija għal dejjem. Il-bnedmin bil-aqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema, u dawk li jkunu waslu l-ħafna fis-sewwa jkunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Intallimni t-triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Qari mill-littra lil-Lut. Puti, kull qassis ieħor imur kuljum biex jaqdi l-ministeru tiegħu u joffri u jerġa' joffri l-istess sagrifiċċju bla ma jistgħu qatt ineħħu d-dnubiet. Imma Kristu, wara li joffra sagrifiċċju wieħed ta' dnubiet, għad għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla, fejn qiegħed jistenna sa mal-edewwa tiegħu jitqiegħdu mirfes taħt riġleħ, għax hu b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huwa jqaddes. Issa, fejn hemm il-maħfra ta' dnubiet, ma hemmx għalfejn issir aktar l-offerta ta' dnubiet. Alleluja, alleluja, isru u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: wara jiem ta' dwejjaq kbar, ix-xemx tiddallam, il-qamar jitlef id-dija tiegħu, il-kwiekeb jibdew jaqgħu mis-sema u l-qawwiet tas-smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fi sħab qawwa kbira u bi glorja. U imbagħad jibgħat l-anġli biex jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ, minn tar fl-art sa tar fis-sema. Mis-siġr tat-tin tgħallmu din il-parabbola. Meta l-fera tagħha tirtab u tar mill-weraq, intom tintħebbħu li s-sajf fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li hu fil-qrib, fil-bieb. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel qabel ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliema ma jgħaddix. Dwar dak il-jum u s-sija, ħadd ma jaf meta se jaslu, anqas l-anġli fis-sema u anqas l-iben ħadd li fil-missier. Tanu 33 ħadd ta' matul is-sena u l-ewwel qari illum hu meħud mill-ktieb ta' Daniel. Dan il-ktieb jissejjaħ letteratura apokalittika. Il-kelma apokalissi ġejja mill-kelma Griega li tfisser tikxef. Il-ktieb ta' Daniel hu mimli stejjer u ħolm interessanti li jikxfu d-dinja ġdida li għad trid tiġi. Ngħidu aħna lejl wieħed is-Sultan Nebukadnessar kellu ħolma. Kienet veru ħolma stramba dwar statwa magħmula minn materjali differenti. U l-istatwa inqerdet minn blata kbira ħafna. Ħadd mill-orrif tal-palazz ma kien jaf xi tfisser? U allura staqsew lil Daniel. Daniel qal li l-istatwa kienet tfisser li kien se jkun hemm ħafna saltniet li kellhom jinqerdu u teħdilhom posthom is-saltna ta' Alla. Imbagħad aktar tard Daniel kellu ħolma dwar 4 mostri. Alla bil-qiegħda fuq it-tron tiegħu u wieħed bħal iben ta' bniedem li kulħadd kien qed jagħtih qima. Dawn għal darb'oħra jirrappreżentaw l-4 saltniet li se teħdilhom posthom is-saltna ta' Alla, immexxija minn Alla u bin il-bniedem.
L-Anġlu Gabriel lil Daniel ukoll jgħidlu li s-saltna ġdida kellha tasal xi 500 sena wara. Għalhekk 500 sena wara deru 4 saltniet li mbagħad waqgħu il-Babilonja, il-Persja, il-Greċja, Ruma. In-nies issa kienu ħerqana ħafna għal miġġa tal-Messija bin il-bniedem li dwaru kiteb Daniel. U Ġesu ġie jgħallem dwar is-saltna ta' Alla li d-dixxipli tiegħu u lilna jgħidilna kif din id-dinja qatt tgħaddi. Se teħdilha posta saltna ġdida, is-saltna ta' Alla, il-Knisja. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!